il-Gvern qed jibqa' jilħaq il-miri finanzjarji tiegħu. Fil-fatt statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi kif id-dħul u n-nefqa tal-Gvern għas-sena li għaddiet huma skont l-istimi li saru fil-budget għal din is-sena. Fost oħrajn il-Gvern se jkun qed jilħaq il-mira li d-deficit ma jaqbilx il-1.6%. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna fisser kif din hija t-tielet sena konsekuttiva illi matula l-Gvern qed jilħaq il-mira tad-deficit. Dan huwa l-ewwel indikatur li joħroġ mit-Teżor ta' għaliex huwa bażi ta' cash flow, ġifieri x'daħal u x'ħareġ. Però jindika illi dan li konna qed ngħidu aħna illi l-Gvern se jilħaq it-targets tiegħu għas-sena 2015 jidhru li qegħdin se jintlaħqu. Ġifieri il-deficit waqa', ġifieri u l-ispiża ma kibritx iżjed milli kiber ir-revenue. Fl-2015 id-dħul tal-Gvern żdied b'247 miljun meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Dan hu 5 miljun euro iktar mill-istmat. L-ikbar żidiet kienu mit-taxxa ta' dħul, il-VAT u l-bolla. Xiedet iktar nies fid-dinja tax-xogħol li qed iwasslu għal flus fl-idejn biex bekk qed jiżdied il-konsum. L-ispiża żdiedet b'199 miljun euro. L-ikbar kontributa żieda fl-ispiża kienu programmi u inizjattivi fil-waqt li kienet innotata wkoll żieda fl-ispiża kapitali.